2000 kilometru, 7 pajjiżi u 11 il-ġurnata biex iċ-ċiklisti marru minn Praga għal Sarajevo. Il-maratona tal-Life Cycle titlob impenn u dedikazzjoni. Iċ-ċiklisti li jieħdu sehem fiha jdumu xhur twal dejjem bil-preparazzjoni bil-għan li jilħqu l-objettiv tagħhom. Il-flus li jinġabru minn din l-attività se jmorru għar-Renal Unit tal-Isptar Mater Dei. Il-mexxej laburista Joseph Muscat ringrazzja l-parteċipanti għal dan l-impenn u sostna li din hija xhieda ċara ta' kemm impenn ċivili jista' jwassal għal riżultati importanti. L-ewwel avventura tal-Life Cycle lura fl-1999 kienet ħadet liċ-ċiklisti minn Malta lejn l-Ingilterra. Kollox beda biħsieb li nibet minn Tony Buġejja dakinhar headners ta' Renal Unit u li sallum il-ġurnata għadu għaddej bl-impenn tiegħu bris din il-kawża ġusta. Konna maqudin ċiklisti backup, dik kienet il-event il-13 waħda, l-ewwel waħda saret fin-1999. Kienet jibsa l-iktar minħabba ix-xemx tiżreġ, il-pajjiżi kienu sbieħ imma x-xemx kienet qawwija ħafna. Però nista' ngħid li kienet suċċess kbir. Il-Life Cycle hija sfida li tirrikjedi sija twal ta' taħriġ u l-isfidi mhumiex żgħar, kif spjega ma' News Robert Zammit. Se kemm għalla xejn, nerġgħu nagħmluha. Ma nistax taqbad tajt ma nistax flexi fiha ħafna commitment, nistax taqbad tajt jiena aħna mela żgur. Tara għal-affarijiet kif huma. Mbagħad naraw minn hemm. Il-mexxej laburista Joseph Muscat ippreżenta tifkira lill parteċipanti li ħadu sehem.